L-adolescenza hija żmien ta' taqlib, imma wkoll ta' avventura. It-tim tagħna tkellem ma' Leanne Ellul u staqsija dwar Gramma, rumanz għall-adolescenti u żgħażagħ, iżda mhux biss. Meta nitkellmu fuq l-isfidi għall-kitba żgħażagħ, ngħid għalija nara żewġ sfidi ewlenin biex ngħidlek. Fuq naħa hemm is-suq u s-settur li fil-fatt għandu għaċċ kbir u bżonn ta' kitba għaż-żgħażagħ, għaliex meta ngħidu anki kitba għaż-żgħażagħ ma jfissirx li huma xogħlijiet li jinqraw biss miż-żgħażagħ imma anke mill-kbar. U fuq in-naħa l-oħra dejjem hemm l-isfida biex insibu anki l-awturi li jiktbu għaż-żgħażagħ pereżempju u l-mod kif jiktbu għalihom. Ovvjament ukoll il-bżonnijiet u l-perspettivi taż-żgħażagħ jinbidlu l-ħin kollu, mela din trid tkun kitba ħajja u friska il-ħin kollu. Mhux faċli wkoll nista' ngħid anke min-naħa tiegħi li tpoġġi lilek innifsek fiż-żarbun ta' żagħżugħ jew żagħżugħa. U ħafna drabi nħoss li nippruvaw fil-kitba nimitaw wisq pereżempju xejdu żgħażagħ jew nippruvaw nagħmlu l-kitba b'xi mod li tidher cool forsi. Kultant inħoss li nkunu qed nimbuttaw wisq il-kitba. Kitba tajba u kitba sabiħa hija kitba tajba u sabiħa u tinqara miż-żgħażagħ u anke minn dawk li mhumiex żgħażagħ għaliex finalment għalija dak huwa t-test ta' ktieb tajjeb għat-tfal u anke għaż-żgħażagħ li jinqara minn udjenza qusa fil-verità. Ir-rumanz Gramma domt ħafna naħseb fuqu. Mbagħad minn hemmhekk ġiet il-kitba. Ovvjament il-proċess tal-ħsieb ukoll jifforma parti mill-kitba, il-kitba minn hemmhekk tkun bdiet ukoll. Għamilt ftit iktar kuraġġ kont mbagħad biex inlesti dan il-manuskritt minħabba li kien hemm data ta' skadenza tal-konkors kitba żgħażagħ, organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u l-Aġenzija żgħażagħ. Il-mod kif niktbu jien rumanz huwa li niplotjah kollu, inħalli ovvjament spazji li mbagħad anke nimlihom jien u għaddejja nikteb. U dik id-data ta' skadenza fil-fatt naħseb kienet ħaġa li tatni imbuttatura kbira biex inlestih fil-fatt. Minn hemmhekk imbagħad ġew ir-reviżjonijiet differenti, is-sottomettejtu rebaħ u hemmhekk ukoll imbagħad beda proċess interessanti ieħor. Għaliex jien kont naf li l-rumanz ħajġi publikat, f'dan il-każ ġie publikat minn Merlin Publishers u il-Merlin kienu qabdu editur nowiltanti biex idur ix-xogħol tiegħi. U minn hemmhekk dorna x-xogħol darba darbtejn u eventwalment ġie ippubblikat fi ktieb. Gramma jitratta l-istorja ta' Annalisa, din it-tfajla illi għaddejja minn mument turbulenti f'ħajjitha, b'mod speċjali b'rabta mal-anoressija. Din it-tfajla narawha tiddegrada minn kapitlu għal kapitlu naraw kif tibda tispiċċa fix-xejn ftit ftit. Kif ngħidejjem ukoll dan ir-rumanz huwa fuq l-anoressija ma fl-istess waqt mhuwiex. F'liema sens, fis-sens illi l-ewwel nett l-anoressija mhijiex magħluqa ġo bozza. Taffettwak fil-ħajja tiegħek ta' kuljum u hemm affarijiet illi iwasslu għaliha. U allura dan ir-rumanz jindirizza il-ħajja ta' Annalisa, l-ħajja tagħha ta' kuljum fil-verità, u allura bil-mod il-mod nibdew naslu biex nifhmu x'wassal biex tgħaddi minn din l-esperjenza, imma wkoll jirnexxielna nidħlu f'moħħha u naraw x'qed taħseb. Bl-ebda mod huwa didattiku dan il-ktieb, bl-ebda mod mu qed jagħti tagħlima, sempliċement huwa stampa ta' dan il-perjodu f'ħajja Annalisa li fih kienet għaddejja minn din is-sitwazzjoni. It-tmiem nażżarda ngħid li huwa xi ftit miftuħ, kien hemm min qalli li Annalisa tirkupra u kien hemm min qalli li Annalisa tispiċċa ħażin. Kulħadd kien
kuntent bil-verżjoni tiegħu u meta niġġieled ma' ħadd inħalli fidejn il-qarrejja biex jesploraw huma dan ir-rumanz u jaslu għal konklużjonijiet tagħhom ukoll. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.